Sa Diċembru, il-piknikerja ta' Taqali kellha tkun mimlija ħaxix. Tal-inqas hekk inqal f'intervista ma' Times of Malta Jason McCallef fejn kien saħansitra qalilhom li kien se jistiedel lill-ġurnalisti għal festin propju f'Diċembru biex igawdu l-ħaxix. F'Diċembru jkun mimli ħaxix, x'ħin tirritorna x-xita. Issa nerġgħu niġu. Nistiednek u nagħmlu festin jekk trid. Il-kwistjoni mhux biss li ma kibirx il-ħaxix kif kien imbassar, imma li biex inxteħet ir-ramel u żrar fuq fejn is-soltu jgawduh il-familji bil-ħaxix intefqu 300,000 euro. It-tnejn filgħodu l-ġurnalisti staqsew lid-deputat mexxej Laburista Alex Agius Saliba dwar il-fatt li l-Prim Ministru Robert Abela sqar li l-ħaxix fix-xhur li ġejjin mhux se jikber u saħansitra qal li qabdu espert biex jgħidilhom dan. Ir-risposta inizjali ta' Agius Saliba sentendi kienet mimlija partiġaniżmu minkejja illi l-fatti huma li huma. Fuq il-ħaxix, ġifieri jiena nieħu gost issa li l-Partit Nazzjonalista saret daqstant taħarqu qalbu fuq iż-żrar u l-ħaxix fuq Taqali. Agius Saliba tax jifhem illi żball jew intoppi dejjem jinqalgħu iżda l-kwistjoni hi illi għall-iżball tal-Gvern Laburista il-familji Maltin u Għawċin ħallsu ma' 300,000 euro minn butom talli ma jistgħux igawdu dan l-ispazju illi sa senilu kienu għadhom qed igawduh. Imma l-ħajja mhux għall-politiċi biss, għall-familja, nies qatt ma tmullek 100%, dawn huma affarijiet illi jsiru. U l-espert minn ħajħallsu hekk jogħġbu. Imma l-unika ħaġa li nista' nagħti garanzija u jiena nista' nitkellem u nagħti statement b'mod pubbliku apert jiena għalija Jason McCallef f'diversi rwoli li mexxa l-qudiem kien ta' suċċess. Intant, Agius Saliba insista li bħalma qal il-Prim Ministru issa tqabdu xi esperti biex jaraw x'jista' jsir. Madankollu, id-domanda hija waħda awtomatika għalfejn daw l-esperti ma tqabdux qabel ħalli kollna nevitaw din is-saga kollha. Jekk hemm nuqqas u affarijiet li nistgħu nirranġaw bajnuna teknika ta' esperti, jiena m'iniex espert ma nistax ngħidlek. Esperti għalfejn ma tqabdux qabel. Ma nistax ngħidlek ħammur u noqgħod narbel il-ħamrija jiena x'jiena m'iniex espert, imma il-Prim Ministru qal isma' ikun hemm esperti illi jinqabdu sabiex dik il-problema illi fadal sabiex dik iż-żona titgawda b'mod sħiħ mill-pubbliku, terġa' titgawda b'mod sħiħ mill-pubbliku. Jason McCallef minnaħa tiegħu ma ħatajjeb xejn il-fatt illi l-Prim Ministru Robert Abela waqqa l-kelma tiegħu partikolarment wara li beda jeddet lin-nies illi jressaqgħu mill-qorti għaliex qalu kontra l-isfreġu li għamel f'din iż-żona.